Ambjent li oriġinarjament kien ħoloq il-kittieb Trevor Zara 30 sena ilu il-ħrejjef ta' Wied Peprina bħalissa fis-sala prinċipali tal-Istitut Kattoliku ingħata l-ħajja forma ta' reċta b'kitba ta' direzzjoni ta' Endri Attart. Ira kont wieħed minn dawk li rajt ħafna dawn il-kotba meta kont żgħir kien kważi t-talim tiegħi ta' biex jiena nibda nikteb, nibda naqra. Ovvjament li ma kontx naf li mbagħad meta kbirt u issa wasal tal-40 sena, ħankun qiegħed intella produzzjonijiet minn dawn il-kotba biex nagħtuhom il-ħajja fuq il-palk. Numru ta' annimali huma l-protagonisti f'din il-produzzjoni u Net News tkellem mal-atturi li wiċċhom żgur mhux ġdid. Aħna xurtjati li qed nagħmlu daw il-karattri tal-annimali għax qegħdin immorru wkoll ngħixu l-mument ninsew kollox qed ngħixu f'din il-fantasija tant ħelwa f'dan il-wied. Messaġġ sabiħ anki għall-kbar għax meta toqgħod tirrealizza minn xi għaddejjin kemm għandu minn problemi kuljum. Dinja a breath of fresh air kif jgħid l-Ingliż u naħseb illi n-nies għandhom jagħmlu dak l-isforz apparti li jiġbu tfal tagħhom jaraw kultant ikollna aħna l-ġenituri fejn ħadd toħodhom it-tfal taf kifek hija xi ħaġa verament sabiħa. Nirringrazzja Trevor Zara u l-Will Andrew li tawni din l-opportunità għax minn anzjana ta' 7 sena arġa' ġejt tifla ta' 5-6 snin hekk inħessni hawnhekk. Inħossni gburija li din hija xi ħaġa bil-Malti għall-Maltin. Jiena nħobb ħafna l-lingwa Maltija u għandna napprezzaw ukoll it-talent Malti li huwa bżonn li t-tfal tagħna anke l-kbar intellawhom joġobhom din il-kultura tagħna. Vera, xi ħaġa anke tara t-tfal il-bieraħ kienu vera għassa, jiċċaftu x'in kellhom iċċaftu jitqgħu x'in kellhom jitqgħu. Ħafna tagħlim x'jistgħu jieħdu tfal minn ġrajiet li qed jiġru fil-play stess. Mhux ġast fantasija, huma affarijiet li t-tfal għandhom jitalmu. Produzzjoni bis-sem ta' Endri Attart, Stephanie Kirkop, Charles Falzon, Felicien Brincat, Jennifer Attart, Marika Kassar u Josephine Mallija li mhux tajba biss għat-tfal iżda anke għall-adulti li jiftakru dawn il-kotba għal iż-żgur se jqanqlu memorji sbieħ ta' tfulithom. It-tfal qegħdin jieħdu pjaċir, tara t-tfal qegħdin jidħlu f'din l-istorja, jidħku fejn għandhom jidħku, joqgħdu kwieti fejn suppost joqgħdu kwieti biex ikomplu jifmu dawn it-tliet stejjer li għadna flimkien. Allura xi ntara kollox flimkien din hija produzzjoni li mhux biss tajba biex jarawha t-tfal, imma wkoll anke l-adulti. Fil-waqt li din il-produzzjoni diġà intlaqet tajjeb ħafna minn mijiet ta' tfal tal-iskola, il-pubbliku jista' jgawdi l-atmosfera f'Wied Peprina s-sibt li ġej fis-sitta. Ta' flaxija u l-ħadd fl-erba ta' wara nofsinhar. Dawk interessati li attendu jistgħu jidħlu fil-website www.bookingoffice.com.mt.